L-Aġenzija tal-Kreditu Moody's aktar kmieni din il-ġimgħa ikkonfermat ir-rating ta' pajjiżna fil-livell ta' A3 bi prospetti pożittivi. Intervistat minn One News l-ekonomista Alfred Mifsud qal kif minkejja dan ir-riżultat pożittiv hemm prospetti għal rating aħjar. Dan hekk kif l-ekonomisti tal-Aġenzija tal-Kreditu irrimarkaw il-progress li qiegħda tagħmel Malta biex tnaqqas id-dejn u ssaħħaħ il-finanzi tagħha fl-isfond ta' ekonomija b'saħħitha. Ir-rapport ta' Moody's jikkonferma r-rating li Malta għandha fil-każ ta' Moody's huwa A3, però Moody's apparti li jikkonfermaw ir-rating ukoll taw positive outlook. L-outlook fl-aħħar rapport jidher li kien stable u issa dar positive. Normalment meta jagħmlu hekk ikun il-prekursur ta' rating upgrade jiġifieri fil-każ ta' Moody's jekk ikonna upgrade nitilgħu minn A3 għal A2. Is-Sur Mifsud spjega li hemm 3 raġunijiet ewlenin li għalihom l-aġenziji jbidlu r-riżultati tal-mudelli u jagħtu rating aktar baxx. L-ewwel fattur huwa dak li aħna għandna ekonomija miftuħa. L-ewwel nies li aħna pajjiż żgħir u allura l-ekonomija tagħna hija miftuħa għal dak li jiġri barra, jiġifieri dak li jiġri barra effettwana ħafna. U fuq da ma tantx nistgħu nagħmlu, ġifieri ma nistax inkabbru pajjiżna u ovvjament aħna żgħar bil-forsi rridu nagħmlu ħafna kummerċ ma' barra. Hemm ukoll il-qasam tad-dejn li kull sena qed jitnaqqas huwa proġettat li jkompli jonqos. Żewġ raġunijiet l-oħra diġà qed isir ħafna progress fuqhom. L-ewwel waħda hija li l-livell ta' dejn nazzjonali qabel mal-ekonomija dak ngħidu debt to GDP issa niżel minn 70 għal 50%. Huwa proġettat li da fis-sentej li ġejjin, ġifieri dis-sena 2018 u s-sena d-dieħla da jkompli jinżel u jaqa' taħt il-45%. L-ekonomista Mifsud jgħid ukoll li dawn il-fatturi huma problemi li l-gvern wiret minn gvern preċedenti u li bil-mod qed jaħdem biex isolvihom. U mbagħad isemmu wkoll il-fatt li l-gvern qed għandu garanziji illi ta' lill-kumpaniji parastatali l-aktar waħda evidenti għal Malta illi daw qed jonqsu imma qegħdin hemm u ovvjament il-rating agencies jagħtu każhom. Fuq daw it-tieni u t-tielet raġuni qed isir ħafna progress imma mhux problemi li għamel dal-gvern imma problemi li werithom u li bil-mod il-mod qed insolvuhom. Minkejja dan, is-Sur Mifsud jinsab pożittiv li l-gvern ħajkompli jaħdem biex insostnu r-ritmu ekonomiku li ħajkompli jassigura aktar surplus fi żmien li ġej. U naħseb li għandna nagħmlu hija ninsostnu r-ritmu ekonomiku li għandna biex nibqgħu għaddejjin għax dan jgħinna biex inkabru l-ekonomija mingħajr ma nkabru d-dejn. Il-gvern għandu surplus u jidher li ħajibqa' jkollu surplus, jiġifieri aktar ma tikber l-ekonomija u ma jikbirx id-dejn, allura l-perċentwali tad-dejn mal-ekonomija dejjem jibqa' jiċkien.